Kienu ħafna li komplew it-tradizzjoni li bdiet fl-1781 kull erba' ta' fuq lajt il-kbir meta f'pajjiżna daħlet it-tradizzjoni tal-festa ta' San Girgor. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Jidrendelija żar Marza Xlokk fejn hemmhekk iltaqa' ma' numru ta' persuni li nġabru biex jiċċelebraw San Girgor. Hemm wieħed seta' jifhem aħjar din il-festa xi tfisser bit-tradizzjoni li baqgħet ħajja għal snin twal. Dari din il-festa kienet waħda mħalta bi-storja, purċissjoni kbira, tradizzjonijiet u folklor tal-ħajja Maltija, inkluż it-tombla u l-beħ tal-ħut. Fil-fatt tal din il-festa, bosta kienu dawk l-annejja li niżlu sa Marza Xlokk sabiex jannu flimkien ma' diversi bdiewa li jarmaw bil-ful u l-ħobs taż-żejt. Il-purċissjoni ta' San Girgor sa ċertu punt bidlet il-mod tagħha hekk kif m'għadix issir bħal qabel purċissjoni bir-relikwa. Dik li qabel kienet purċissjoni nazzjonali, illum issir mill-Knisja ta' San Klement fiż-Żejtun għall-Knisja il-qadima ta' Santa Katarina fiż-Żejtun. Wara dan it-tradizzjoni tkompli billi bosta huma dawk li jinżlu sa Marza Xlokk għall-ewwel awma għalkemm din is-sena it-temp ma tantx kien wieħed favorevoli.